In-negozji żaru medji huma inkwetati u l-gvern għandu jagħti widen għal dan it-tħassib billi jieħu azzjonijiet iktar konkreti kontra l-iskandli li qed ifaqgħu minn żmien għal żmien. Stejjer li qed ikunu daqqa fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Din l-analiżi saret mill-editorjal ta' The Malta Independent wara l-istħarriġ mill-Chamber of SMEs wara kif 70% tan-negozji żaru medji jemmnu li l-pajjiż sejjer fid-direzzjoni l-ħażina. Dan fil-waqt li 33% jemmnu li fost l-akbar problemi li dan il-pajjiż qed jaffaċċja hemm il-governanza ħażina, segwita minn livell ta' korruzzjoni u l-inflazzjoni. L-editorjal esprima tħassib għal fatt li pajjiżna qiegħed jiffaċċja problema ta' esplużjoni fil-popolazzjoni. Madankollu diversi negozji żaru medji xorta waħda tikollhom problema b'nuqqas ta' ħaddiema. L-editorjal jistaqsi lill-gvern biex jagħti direzzjoni lil negozji ħalli jużaw iżjed it-teknoloġija. Dan filwaqt li semma kif il-proċess biex il-ħaddiema iżidu u jbidlu l-abbiltajiet tax-xogħol tagħhom huwa essenzjali. Problema oħra li l-gvern għandu jindirizza hija l-kompetizzjoni inġusta li tista' tirriżulta minn nuqqas ta' fiduċja fil-mod kif joħorġu tenders jew kif isir il-public procurement. Bl-editorjal jagħmel referenza għal fatt li l-negozji u s-sidien tal-ħwienet qed jitolbu lill-gvern biex b'mod serju itejjeb it-trasparenza u jiżdiedu il-miżuri kontra l-korruzzjoni.